Giornata tal BOV Premier League Valletta kontra Hibernians, partita li se tibda minn hawn u 3 minuti oħra. Dalwaqt ikollna assistu wkoll għal ħruġ uffiċjali tal-players fil-ground, partita kontra l-aspettativa tagħha li hija importanti iktar milli wieħed senna. Għaliex iż-żewġ timijiet ma kellhomx bidu daqs tant feliċi fil-kampjonat appuntu BOV Premier 2007-2008. Ras imbras bejn David Camiller, il-midfielder ta' Valletta, u Edmund Aġus appuntu wkoll il-midfielder ta' Hibernians. It-tnejn li huma wkoll parti integrali mit-tim ta' Valletta, għalkemm David Camiller illum se jibda minn fuq il-bank ta' sostituti viċin Paul Zammidis żgur ikun utilizzat fin-nofs il-ground tal-Beltin. Aġilità bil-ballun 8-7 l-Camilleri, potenza bil-ras dro, xut b'saħħtu 8-7, kapaċitajiet difensivi 7-8, jerba' hawnhekk iż-żagħżugħ Aġus perikolus Flaria 9-7 kapacità offensiv iktar għal David Camilleri u determinanti għat-tim 7-1. Jirbaħ dan id-duel da' simbras David Camilleri ta' Valletta bi 3 punti fuq l-istess żagħżugħ Edmund Aġus. Dal-waqt ukoll naraw hemm huma l-filmati appuntu tal-żewġ settijiet ta' timijiet li dal-waqt ukoll jagħmlu il-ħruġ tagħhom uffiċjali fil-ground u tajjeb ukoll naraw il-lineups uffiċjali taż-żewġ timijiet. Valletta se jilagħbu b'din il-formazzjoni: Xavier Darmanin, Kenny Ċikluna, Massimo Grima, Josef Mifsud, Reni Forace, Heiner Backhaus, Stefan Giglio, Claude Metox, Gilbert Aġus, Dyson Falzon u Sebastian Monesterolo. Bel-qeda fejn Paul Zamit u l-bank ta' sostituti Andrew Hawk, Kurt Magro, Justin Crioli, Jonathan Bondin, David Camilleri, Keith Fenech u Brian Aġus. Coach Paul Zamit. Formazzjoni Paulista, meċi appuntu il-coach tagħhom Robert Gatta, kif il-timijiet issa issegwu it-terna arbitrali biex jidħlu appuntu fil-ground. Partita importanti, inkwadrat ukoll Edafe Uzeħ, u fl-aħħar kien hemm ukoll għall-korse Paul Zamit jieħu bidejn appuntu Edafe Uzeħ, ex coach tiegħu. Edafe Uzeħ illum se jilgħab kontra l-ex team tiegħu, min jaf jekk jużax il-minkeb u llum ukoll kif kien jagħmel appuntu mat-tim ta' Valletta. Botta ukoll ironika l-istess Edafe Uzeħ. Ħabib tagħna wkoll Edafe Uzeħ kemm il-darba rajna wkoll filmati permezz tal-slow motion flimkien u konfermajna wkoll kemm dan il-plejer għandu wkoll kapaċitajiet tajbin issa xi kultant ukoll fl-elevazzjoni tiegħu xi kultant ibati bl-irregolarità. Jitlu l-żewġ timijiet fil-ground, referita l-konfront se jkun Joe Attard, partita importanti għal ukoll, din hija t-tieni partita l Joe Attard f'dan il-kampjonat, għat-tendenza sabiħa wkoll mill-naħa ta' żewġ settijiet ta' supporters, dik ta' Valletta u anki il-Paulisti. Il-Valletta permezz tal-support tagħhom, mhux biss tal-Valletta Supporters Club, iżda wkoll permezz tal-White Warriors, il-Paulisti wkoll permezz tal-Paula Balls. Il-line-up appuntu sa ta' team ta' Hibernians. Bejn il-last il-captain numru 1 ukoll anki ta' team nazzjonal Malti fil-partita kontra l-Armenia, Mario Muscat, mbagħad Adrian Pulis, Jonathan Caruana, Kevin Kassar, ex Valletta wkoll, Ryan Mintoff, Edmund Aġus, Andrew Cohen, Pablo Doffo, Terence Sherry, Julio Alcorse u Edafe Uzeħ. A disposizjoni coach tal-ukoll tal-coach Robert Gatt, Alex Camilleri, Jonathan Sherry, Indubizi, Ciucuniere, Aaron Schwireb, Julian Vella, Rodrik Biffa u Kurt Formosa. Kwadrat referi Joe Attard, referi internazzjonali tal-FIFA, li se jkollu koll jassistuħ lil Alan Camilleri u lil Konrad Borch għal dan il-konfront. Konfronti li Valletta sfortunatament għal-jom għandhom żewġ players niqsin għad dispozizjoni tal-coach Paul Zamit. Qed nagħmlu referenza appuntu għal Steve Bezzina li ma jinsabx fl-aħjar kundizzjoni, sfortunatament għalih ma jinflaħx, u Ian Zamit li iżda mhux muġuħ iżda irid jiskonta sospensjoni appuntu ta' partita. Minnaħa ta' Hibernians full team għad dispozizjoni tal-coach Robert Gatt, Blunuku Semi u ġiħtaras u għandu bizi u għu ċikuniere li xorta wahda jinsab fil-formazzjoni tajb u koll u għet jisemmi il-fat li Clayton Fajla u għasospis minnħabba u koll illi keċċa fl-axħar konfront ta' tim mirraħa ġdijt. Kollox lessa biex jina dabridu għal dan il-konfront bejn Valletta u Hibernians. Valletta tifittxu u koll il-tini rebħa